Il-Prim Ministru jrid jagħti rendikont lill-poplu dwar dawn l-akkużi serji fuq rasu qed tkompli toħroġ biċ-ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'intervista waqt il-bulettin ta' Net News dan fil-konfront tal-akkużi serji illi għamel l-imħallef sedenti u Enzo Mintoff fil-konfront ta' Roberta Bela, akkużi relatati ma' intħil dirett fil-qrati fost l-oħrajn. Alex Borg beda billi fakkar li dawn l-akkużi fuq ras il-Prim Ministru ma jistgħux jaqgħu fuq widnejn torox anki sabiex ma tiġix minata l-integrità ta' pajjiżna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li l-Prim Ministru jrid jirrispondi anki jekk għandu l-interess nazzjonali għal qalbu, dan apparti li jenfasizza wkoll li huwa dover tal-politiċi illi jagħtu rendikont lil min eleġġihom. Provajt jiena minn tiegħi nagħti l-opportunità illi il-Prim Ministru jagħtina rendikont jikkjarifika lilu nnifsu ikun trasparenti mal-poplu Malti wawġi kollu rigwarda l-akkużi serjissimi li hemm fil-konfront tiegħu, però l-Prim Ministru prova jiżvija milli jagħti kjarezza fuq dawn l-akkużi. Kjarezza għaliex il-poplu jimmerita din it-tip ta' kjarezza għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu hemm barra għandu id-dritt illi jingħata raġuni jingħata iktar trasparenza mill-Gvern fil-konfront tal-akkużi direttament fuq il-Prim Ministru. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sostna li ta' kuljum qed toħroġ id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Bil-priorità għall Partit Nazzjonalista tkun il-kariga ta' Prim Imħallef kariga ta' importanza kbira fil-waqt li għall-Gvern dan huwa eżerċizzju partiġjan u flok jirrispondi l-mistoqsijiet qed jilagħba daqs li kieku ma ġara assolutament xejn. Il-poplu hemm barra qed jara wkoll id-differenza bejn il-mod ta' kif qed taħdem l-oppożizzjoni u l-mod ta' kif qed jaħdem il-Gvern. Għandna Gvern li qed jara kif jista' tgħaddi bil-fors tiegħu. Għandna oppożizzjoni li qed tara biss l-abitu l-aħmar, qed tara biss l-interess nazzjonali. Jiġifieri aħna f'kull pass li għamilna f'din il-kwistjoni speċjalment tal-Prim Imħallef rajna biss l-interess nazzjonali. Intant Alex Borg għalaq billi reġa' ċena l-laqda nazzjonali fil-konfront ta' din is-sitwazzjoni waqt li appella mill-ġdid lil Roberta Bela sabiex jirrispondi għal dawn l-allegazzjonijiet fl-interess tal-poplu. Rridu naraw illi il-ħidma tal-ġudikatura tibqa' għaddejja smoothly. Ġifieri din hija il-krux ta' kollox u hija ħasra li wasalna f'din is-sitwazzjoni. U l-Prim Ministru tikompli jwebbes rasu u ma jagħtix risposti ċari fuq dawn it-tip ta' akkużi li għandna qudiemna. Matthew Polidano għal Net News.